Pelin kajat fajn torka li kienet inqatlet dejn ristorant fil-Gżira l-ħamis filgħodu reġgħet marret fil-post tal-mewt ta' binta biex issellem il-memorja tagħha. Mitlufa tħaddam magħha ritratt ta' Pelin u ma għamlet xi ħin fil-post titlob għall-binta. Ċeċikkaja qalet li m'hemm xejn nara l-lom mit-telfa ta' wild. Bit-telfa ta' binta mhix biss telfa għalija iżda wkoll għandha wkollna li kellhom ix-xorti jiltaqgħu magħha. Il-qraba ringrazzjaw l-għajnuna tal-Pulizija Maltija u Maltin kollha tal-għajnuna kollha li taw tul dawn l-aħħar ġimgħat biex issir ġustizzja. Pelin waslet fil-Gżira ftit tal-ħin biss qabel komplet il-kompilazzjoni kontra Jeremy Camilleri u qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontri fosthom il-qtil ta' Kaja. Jeremy Camilleri ta' 33 sena tpoġġa taħt akkuża mill-Maġistrat Rachel Montebello hekk kif il-qorti ddikjarat li hemm biżżejjed provi. Waqt il-proċeduri li komplew il-ħamis, surġent tal-Pulizija spjega kif Camilleri kien jgħix f'dar tal-bisa. Bil-ġrieden għaddejjin minn ma saqaj, tojli tifur u telqa li ma bħala. Xi doħra kienet tal-ħaddiem tal-pastizzerija faċċata ta' fejn seħ dan il-każ. Huwa qal li ra li x-xufier jidħol fl-istabilment tal-ikel iżda m'għandunax li kien tajjar persuna. Il-ħaddiem qal li wara l-inċident ix-xufier ħareġ minn karozza u taħda affon u b'riżultat li tefgħu mal-art u wara kompla itih bis-sieq. Id-difiża min-naħa tagħha talbet li jinħatar psikjatra sabiex jeżamina lill-imputat. L-akkużati jridu li l-psikjatra jeżamina l-istat mentali u kondizzjonijiet kollha li jista' jkun jinstab fihom li qed ibati minnhom l-imputat. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata l fatt li d-difiża ma speċifikax jekk għandux jiġi ċekkjat l-istat tal-imputat illum jew l-istat tal-imputat dak iż-żmien. Intqal li diġà kulħadd jaf li dak iż-żmien Camilleri kien taħt il-kura ta' tabib li kien jieħu l-mediċina u li kien fi stat mentali ħażin. Wara li semet is-sottomissjonijiet il-qorti naqgħet it-talba ta' diviża u ħatret lill-psikjatra Anton Grek biex jeżaminah illum stess. Il-qorti qalet ukoll li hemm biżżejjed provi biex l-akkużat jitqiegħed taħt akkuża u għalhekk se tibgħat l-Avukat Ġenerali biex tinfurma b'dan l-iżvilupp. Is-seduta li jmiss se ssir fis-16 ta' Marzu.